Malta qed tistenna ftehim ġust dwar il-baġit Ewropew li jmiss u l-Fond ta' rkupru biex jindirizza kwistjonijiet li joqtu lil pajjiżna. Saħaq dan is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi waqt li kienet jieħu sehem fil-Kunsill għall-Affarijiet Ġenerali li fih iltaqgħu l-Ministri għall-Affarijiet Ewropej. Il-laqgħa saret bħala l-aħħar preparamenti għall-Kunsill Ewropew li se jsir nhar il-Ġimgħa u s-Sibt li ġej. L-għan tal-Kunsill Ewropew huwa li jingħalaq il-baġit Ewropew għas-snin 2021-2027 u l-pjan ta' rkupru li se jindirizza l-pandemija tal-COVID-19. Zrinzo Azzopardi saħaq li Malta m'għandix tkun penalizzata l-iżviluppi fir-rigward tal-fond tal-irkupru, iżda dan għandu pjuttost iservi ta' xprun għal aktar tkabbir. Semma li fil-waqt li l-ħtiġijiet tal-istati gżejjer ġew riflessi fl-aħħar proposti għad hemm kwistjonijiet oħra mhux solvuti. Għamilta b'mod l-aktar ċar li pajjiżna jixraqlu jkollu budget u anka pjan ta' rkupru li jgħin biex aħna nkomplu niżviluppaw il-pajjiżna l-qudiem u nkomplu ninvestu għall-futur. Żgur li pajjiżna m'għandux jiġi penalizzat imħabba s-suċċessi li kiseb f'dawn l-aħħar 7 snin. U għalhekk il-ħtieġa ta' aktar diskussjoni biex dawn iż-żewġ pakketti importanti ikunu ġusti għal pajjiżna.